Mateus, għallimni. Mateus. Għaxtejn tħawat Sejk, meta għamluni ma kienux fissakla, ma nafx imma għallimni il-pronounsjar. Tajb ħafna, grazzi. Nirringrazzjak ħafna waħda minn dawk is-sezzjoni li nħu post nagħmel waqt din it-trasmissjoni wara dak l-ikel ta' serviti li għamilnilkom tajdu li hawnhekk ħad tagħmel xi ħaġa ta' kontradizzjoni, però tikol biex tgħix. Tikol biex tgħix u ma tistax tkun kuntent wara li tagħmel, ma tistax ma tkunx kuntent wara dawk ir-riċetti li għaw dirri ħadaqsek. Sabiħ. L-ewwel, dik ċertu. Tal-Christmas, mill-ewwel tindum. Kuna dik ċertu sensek ta' l-organizzazzjoni hekk dejn il-miliet minn sabiħ wisq. X'nagħmlu jdumu bil-ġuħ biex ikollna figura tajba? Il-kontra. Ġifieri anke biex inti titrasformaħ ġismek, trid tagħmel il-kuntrarju. Ġifieri li ttieħ biżejjed nutrienti tieħ biżejjed affarijiet biex jiżviluppa, biex issebbu, għax inkella mhux se jaħdem kif suppost. Anzi, inti inqas ma tikol, iktar ikun hemm minn dawn ir-riski kar. Telf ta' xahar, sturdamenti, ejja, hemm min jgħidlek l-isfel taħt għajnejja, dejjem qisni ħanorqod, dejjem bla tlik li jorqdu, għax hemm min jgħidlek ma s-sitta nibda diġà qed inħossni batuta, low battery, isilek il-mobile li qed tiskadilu li qed tispiċċalu l-batterija, jiġifieri il-ġisem inqas ma tieħi jikol, inqas ħajaħdem tajjeb, allura nagħmlu bil-kontra. U smajt li Romina anke lejn l-aħħar tal-islog tagħha, fejn semmiet qalet kemm importanti l-moderazzjoni, nismawha 1000 miljun darba. U kemm importanti wkoll illi mhux ġest nitkellmu fuq moderazzjoni, nitkellmu fuq soċjalizzazzjoni. Inti bniedem li tgħix parti mis-soċjetà. Inti ma tistax tgħid isma' mela jiena ma mmurx minn dawn it-tip ta' events, jiena ma mmur nikol imkien, jiena ma noħroġx ma tal-familja, għax dik is-sistema kemm ħażhom. Iktar ma tagħmel bidliet żgħar Karl li jħallu differenza, iktar tajjeb, fl-imma sens. Mela, di forsi xi ħaġa ġdida li qed jismaħħa anke min jara l-programmi tagħna Karl, rari nsemmiha però kemm importanti. Qabel ma inti tipprova tibdel l-exercise, l-ikel, l-irqat, ix-xorb, kollox, ibdel ħaġa waħda, ħaġa għalfejn. Għax inqas ma ġismek jinduna kemm qed tibdillu affarijiet, iktar ħajaċċettaħ l-oġġett. Immaġina jiena Karl ngħidlek isma', ma nitkellmux għalissa fuq exercise, nitkellmu fuq il-fatt illi inti jekk bħalissa tieħu 4 tazzi ilma. Nixtieqek intellaħħa għal 6 kullum. Għalli għal daqshekk ħin. Ara ħana nagħmel issa. Affarijiet żgħar. L-ewwel ġurnata. It-tieni ġurnata ngħidlek Karl, imdorri pereżempju inti tieħu għal mod tal-kelma dawk il-biex tejħob sora li kell tal-vizzjum. Eliminhom. Għalli għal daqshekk xogħol tagħmel il-kratijaj, eliminajthom. Qed insemmi ċuċati żgħar illi biżmien jakkumulaw. U iktar ma nagħmluh dal-proċess iktar aħjar. Min-naħa l-oħra ħafna minn nies Karl jgħidu ħanibda id-dieta, ħanibda nitrenja, anke minn dawn ir-riżoluzzjonijiet issa nibdew nisimgħu daw iż-żinnati. Għax sinnati jkun. Ħal pereżempju minn għada fil-għodu 2 ta' Jannar ħanibda mmur nagħmel it-training, ħanikol sew, ħanagħmel ix-xirja. Iktar ma tibda affarijiet f'salt, iktar għandek ċans li kollox saleb kollox ma tagħmel ġil. Għajt minn għada 2 ta' Jannar jiena, pereżempju, flok ma qed nieħu 3 zokkor mal-kafè għamda nieħu 2. Biżmien niżżilha l-waħda, biżmien niżżilha għal 0. Imma dawn ir-riżoluzzjonijiet li minn hekk nagħmel hekk ma jaħdmu kważi qatt. Mill-esperjenza tiegħek dak li aħna ngħidu li rridu nagħmlu bil-lejl għan-nar ma jnessux l-affarijiet. Ara, ifhimni jekk inti ġibi xi aħbar tara ħażina, kważi bla ma trid tinbidel mill-lejl għan-nar. Però still, inti qed tinbidel mill-lejl għan-nar għax irċevejt aħbar ħażina u trid tagħmel ħafna azzjoni f'daqqa. Jien qed nitkellem fuq min illi grazzja tal-Alla għadu ma ġiex daru mal-ħajt. Però jippretendi illi f'salt ħaj jibdel kollox, għafolja mhux qisu motivat jew imbeżza daqshekk, x'qed nipprova ngħid. Meta nkunu darna mal-ħajt, bil-forsi jsib ħatibdel kollox kważi x'tant kważi tkun mitluf. Jekk nista' ngħidlek l-affarijiet tibdilhom waħdek. Imma jekk inti m'hemmx dan il-fattur ta' urġenza tremenda, normalment jekk nippruvaw nibdlu kollox f'salt, ħajqa kollox fuq. Il-linji tagħna huma miftuħin uffiċjalment issa min nixtieq ikellem lil Matteas fuq 2-7-500-500-7-600 nieħdu post ħafna li nisimgħu u naqsmu l-esperjenzi tagħna flimkien jimmakom u intom magħna għaliex nemmen illi l-parteċipazzjoni tiegħek tagħkom telespettaturi
hija fundamentali waqt il-programm tagħna F Living Show u dak li qed jagħmel il-programm tagħna tantu tant popolari magħkom it-telespettaturi Maltin u Awġin. 27 500 500 27 600 600 qegħdin nitkellmu dwar kif jistgħu wieħed ukoll jibdel l-istil ta' ħajja tiegħu, però b'mod Gradwali. bil-mod. Eżatt. Innota, Karl, l-iktar tipi ta' dieta li n-nies ma jżommux, u ma dak l-affarijiet estremi, li għajdlek per eżempju isma' għamel ġematej ħaxix biss. Nista' nifhem da. Il-konċett mhuwiex daqshekk ħażin, fis-sens l-intenzjoni hija tajba. Illi jekk inti tkun tikol l-imbarazz kollu tad-dinja, jekk tagħmel perjodu tikol ħaxix biss, ġismek awtomatikament ħajħossu aħjar, però mbagħad ikunu neqsin ħafna affarijiet oħra jekk inti ma ħadd l-ebda tip ta' proteina, għal-mod tal-kelma ma kien hemm l-ebda tip ta' ħut, forsi anke ħaxix stess illi ma fiex biżejjed proteina, la jeb jew laħm jew imbagħad ġismu jkun qiegħed tennu f'ħaġa tnelħu f'oħra bil-Malti. U iktar maddum, iktar inti anke ħadd ir-riska kif tkellimna miljun darba li dak it-toni li inti rabbejt dik l-istruttura ta' tintilef. Allura l-affarijiet estremi normalment mhux se nżommu mat-tul ta' żmien, nażar ngħid għal ħares inżommu mat-tul ta' żmien. Immaġinak inti, eżempju, ġurnata kollha tagħmel xi smoothie minn daw il-ħodor. Jkun hemm imur għal dan l-estrem. Visibilju, se naraw fi għannaċen. Għal-ġen, jgħidulhom aħna illi b'dak il-panik kollu li qabadni jiena ħana għamel ġematej smoothies biss. Bat nibda jma l-istudament. U għavolja xorta qed nieħu l-istess smoothies jiena mhux qed nonqos għax ġismek imbagħad dik it-tajba. Tantu bravu Karl, illi ħajxommok. Ħajjgħid uj, donnu Karl qabad dan it-trend. Illi smoothies biss qed jagħtini. Mela ngħidu aħna b'kollox jiena qed niekol 700 kalorija kuljum. Minn hemm ma sax nibqa' naħdem normali kif kont qabel. Għax qabel kelli ħafna kaloriji, kelli ħafna ikel. X'nista' nuża? X'nista' naħdem? Għall-enerġija. Immissax bejn donnu dan ħajżomm li b'700 u mela b'700 nista' naħdem. Allura x'jagħmel? Jibda inti taf jew ma tafx inaqqaslek x'kapaċi tagħmel. Ma tħossok iktar għajjien, tħossok iktar motivat tpoġġi bil-qiegħda, tħoss aktar bitqila biex tqum filgħodu. Ma jkollokx ħafna ħeġġa biex tagħmel affarijiet għax ġismek bravu, ġismek iridek tibqa' tgħix tajjeb. Tibqa' għaddej. Allura biex għalih tibqa' għaddej biex inti tibqa' ħaj. Bażikament ħajprova jaħdem bl-inqas ammont ta' petrol li għal ġisimna huma il-kaloriji possibbli. Allura jekk ħataħdem bl-inqas petrol possibbli, stenna lill-makna tiegħek kważi ma ħatamel xejn ftit petrol. Għandu l-okkazjoni wkoll biex insellmu għal dawk li seguna minn fuq il-paġna tagħna ta' Facebook il-live streaming ta' dan l-istazzjon F Living Channel kif ukoll dawk li seguna minn fuq il-paġna ta' Matteas innifsu nħoggos ħafna li naf li jkun hemm ħafna nies li jkunu qegħdin ukoll isegwu din is-sessjoni. Forsi hawnhekk nixtieq li nippruvaw nagħtu naqra indikazzjoni u linja gwida lil dawk li jgħidu nisma' kif qegħdin ngħidu min jannar nibdel il-ħajja tiegħi li nikol inqas, irid nagħmel attività, irid ukoll forsi insib min jista' jtini xi tip ta' pirmi mediċina biex jiena nkisser inneħħi xaħam żejjed li għandi. Forsi hawnhekk ta' min anki wkoll ifakkar li għax hawn min jidħol fuq l-internet, illum faċli tortna ħafna affarijiet minn fuq l-internet, hemm diversi capsules li tista' tornom dik bel-ħuk li jgħidu l-inti dan ħakettu dan il-friskun kollu tonqos ġimgħa fit-15 inġibu lek persuna li b'daqqa waħda kien tant weight li jkollhom battaħdej ġibbidja. Da kollu huwa gimmick. Ara, jekk ikun prodott ġenwin, ħaġa nuża jekk ikun prodott ġenwin, normalment ikun magħmul minn taħlita ta' affarijiet illi ġej mill-ikel ara kemm tajba. Mela pereżempju jkunu ingredienti li jinstabu fil-laħam, fil-ħxejjex, fil-frott. Ġifieri aħna Ma tqalx ma tukux menha. kija mistoqsija. U min għedek illi jekk tieħu din il-pirmila, din il-mediċina, u waħda ħad tagħmel il-mirakli, muwa vera xejn, kieku ma tistax tinbih, jew għal minn hekk jekk tinġib minn postijiet li huma illegali, għalkemm jekk hemm perikoluża għalik għax mhux kontroll fuqha. Mela x'qed ngħidu hawnhekk? Hawnhekk qed ngħidu illi oġġett jekk waħdu jagħmel il-mirakli qed jitnellaħ bik. Jekk vera waħdu jagħmel il-mirakli, nistgħu kważi ngħidu bl-iktar moċċar illi huwa prodott illegali. Għaliex? Għax ġisimna
Anka minn isptarijiet, per eżempju, inti tkun tista' tieħu ċertu dożi ta' ċertu kimika. Insemmu aħna fost l-oħrajn famuż testosteron, per eżempju, illi din hija kimika li speċjalment fina l-irġiel hija qawwija. Jekk inti tkun nieqes minn din il-kimika, it-tabib jkun jista' jordnalek dożi żgħar biex jgħinu biex inti tirregola biex ikollok livelli normali ta' testosteron. Imma, x'jiġri fid-dinja illegali, nistgħu ngħidu hekk. Dan testosteron jista' jinxtara illegalment, kif qed ngħidu, f'dożi qawwijin u miegħu jista' jġib ħafna riski ħafna perikli. Nażżar dan ngħid oħra jiena, inti ma tafx inti tagħmel. Jekk dan mhux suq kontrollat, fejn taf jekk hemmhekk li tafalek huwiex żejt tat-testosteron, jekk huwiex żejt ta' żebbuġa, ħanivvinta ta' għax kieku ħadd induna żgur. Imma fejn taf inti x'taħlit hemm hemmhekk. Jiġifieri minn hawnhekk kan appella naf illi anke l-udjenza tiegħek Karl forsi mhijiex daqshekk f'dawn it-tip ta' affarijiet, imma naf li anke forsi minn qed jarana anke fuq il-Facebook illi ġidu kursi ta' qed jara l-video. Meta kont ġett, u x'inhu? Hu biex ikkontrollat, ma tafx fih u ma xfihx, qabel ma inti mbagħad. U għandek toqgħod attent minnu. Ġifieri għalhekk grazzi tara jeżistu l-pharmacies, jeżistu anke nies professjonisti illi jaħdmu f'dik li jgħidula l-alternative medicine, illi jagħmlu iktar fi proċeduri pereżempju naturali, illi flok ma jagħmlu fil-mediċina, jagħmlu f'affarijiet iktar naturali illi forsi jistgħu Jgħinu dawn l-affarijiet. Normalment iva ta' ġifieri anke l-mediċina Ċiniża pereżempju, nsemmu l-famuż acupuncture, fejn inti jkollok xi uġieħ f'xi muscles, jintuża qisu labar żgħir hekk li taħt gwida ta' fiżjoterapista naturalment, tagħmel dawn il-labar żgħir hekk u dibdiet miċ-Ċina fil-fatt, ġifieri, laqas li fejna fiena miċ-Ċina, li tista' ma kontx hemmhekk, imma illi aħolja mhux qed tieħu inti mistura jew pinnoli, dak il-fejqan qed jiġi b'mod differenti minn b'mod tradizzjonali. Ġifieri iva, hemm diversi dejjem ara li ovvjament il-personal qed tgħinek hija personal kwalifikat. X'għidu lek nies illi kienu forsi qawwijin, għajjinin. Għax tgħidna li mhux biss nies qawwijin inti jiġu għandek, imma forsi hawnhekk nixtieq li anke nibdew inbidlu dir-ritwal li aħna rridu mmorru għand nies bħalek u oħrajn jew nibdew id-dieta għax aħna qawwijin, imma hawn nies li jkunu jixtiequ li huma figura tajba, li jixtiequ wkoll imma jkollhom linja gwida x'jistgħu jagħmlu biex ikollhom moviment, għalhekk ikun hemm ċaqliq fil-ġisem tagħhom u linja gwida x'jistgħu jgħid pereżempju jiekol. Jiena semmejt hemmhekk anke fis-servizz li hawn min għandu nuqqas tarqat pereżempju, qatt skoprejt li għax inti tfossok għajjin għax ma torqod sew pereżempju. Bla dubju ta' xejn, ġifieri. U terġgħu tajt hemm kundizzjoni dwar sleep apnea fejn il-persuna tkun tbagħti biex torqod, jew bil-kemm torqod, jew tonħol ħafna waqt l-inħid, għaw waqt l-irqad pereżempju kar. Illi nasabu wkoll li hemm relazzjoni mal-persuna kemm ittella pis jew kemm ġisimha ma jħallix titlef pis. Ġifieri vera interessanti Ma wkoll. jħallix titlef. Iva, jew inkella kemm ittella. A bit of both, ġifieri dik tagħmel niċċekkjaw bħal dejjem. Issa, kif qed tajjeb inti Karl? Ikun hemm anke min illi huwa ta' pis tajjeb, però qed iħoss illi il-persuna m'għandix enerġetika bħal qabel, m'għandix produttiva bħal qabel, u normalment meta nkissru ftit is-sitwazzjoni naraw li huwa każ ta' xi ikel illi forsi mhux qed jittikel biżejjed jew ikellek tikel iżejjed. Hemm forsi xi ta' exercise li mhux isir biżejjed ta' spiss. Dan min jgħid li eżempju jiena rrida hi dik in-nofsija 4 darbit 5 fil-ġimgħa irrida. U taf li dawk il-jumej krita li ma mmurx inħossi differenti. Għax qisu ma kellix dak il-boost, ma kellix dik l-enerġija, ma kellix dik il-positività. U wkoll, għal-grazzi tal-la Karl, il-bniedem huwa bniedem ta' drawiet. Mela jekk inti ħadd idra dejjem tagħmel l-exercise, ġismek ħajinklinak. Illi kuljum fil-ħodu kemm dori tagħmlu fis-6 neqes kwarta fil-ħodu pereżempju, ħatqum inti ħajjajlek isma' isuħin l-exercise. Pereżempju inti meta jkollok ġurnata li ma tista' tagħmel xejn lek dan exercise, tħoxxa ħaġa nisa fil-ħajt. Ħafna. U ngħidlek il-pura verità meta tkun ma niflam biżli. Għax hija nara x'nagħmel biex nagħmel l-exercise. Ħadd idħaq bija, ġieli anke jkolli flight twal għax jien anke fuq xogħol imur l-Amerika. Illi nara x'nivventa għal nidħol sartori pereżempju u nagħmel daqsxejn stretching. Vera? Tħossok isek marbut ma' sidġu, dik hija jew biex qed nipassiġġaw fil-passaġġ tal-ajruplan. Ma jtikx. Għax inti il-feeling tal-exercise, dak li ta' dak il-feeling ta' sodisfazzjon, dak il-feeling ta' nuqqas ta' ibbusija,
Dak il-feeling li qed tħoss iżud dejjem jippassiġġa minn kull imkien mhux staġnat x'imkien u mbagħad hija isek kisa ħiebes u hekk. Kollha opinji. Kollok opinji l-kelma. Veri, dik ħossu wkoll. Issa, għadni kemm semmejt xi ħaġa jiena Karl, id-drawiet. Mela, li jsibu huwa illi biex inti verament tkun enerġetika, l-għada, il-bitata, huwa meta hu, ikollok ritwal, ikollok rutina. Per eżempju, dejjem torqod fl-istess ħin. Tajt li rrid norqod fid-9 nofs eżatt, ma sax norqod fid-9 nofs u 5, hemmhekk qegħdin. Il-punt x'inhu? Illi jekk inti ġismek tidra, torqod fl-istess ħin. Fl-istess ħin. U idealment qisu ħafna proċeduri tagħmilhom fl-istess ħin ukoll. Mela pereżempju Huwa taġik inkredibbli. Għax apparti li ġismek jibda jipprepara li ġej, number 1, number 2 dik sabu illi ħatejnek ħafna fl-enerġija tiegħek illi qisek qed isuq autopilot. Mela kif forsi jafu ħafna nies l-ajruplan. Apparti sa fejn naf jien biex jitlaw biex jinsen jikkontrollaħ il-pilot, sa fejn naf jien ma nafx forsi qed ngħid xuxata, ħafna mill-ħin ikun għaddej automatic. Ġifieri qisu l-ajruplan jaf fejn hu sejjer. Aħna l-istess, jekk jiena programmajt moħħi biex inqum jekk jista' jkun dejjem fl-istess ħin, norqod fl-istess ħin u nagħmel it-training fl-istess ħin, jisu mhux biss qed nipprepara ħalli ġej, imma qed ngħinu biex anke jirilassa meta qed jassoċja l-ħin biex jiena norqod u biex jibda qisu jistartja għal-ħin meta jiena nibda nqum. Fil-fatt ħafna nies jibdew jgħidulek, meta bdejt nagħmel hekk, sirt inqum qabel l-alarm. Jisu nistemba, żewġ minuti wara jdoq l-alarm. Dan li għattajt inti nista' nikkonfermaħ ukoll għaliex anki professjonisti oħrajn li jiġu hawnhekk li jagħtu pariri fuq it-tfal, pereżempju, illi jgħidu kemm huwa importanti li t-tfal inderhom b'rutina, ħinijiet. Isu ta' timetable. Issa jekk huma tajbin ta' ġita tfal, għaliex mhux tajbin ta' ġita l-adulti. Jħarajlek oħra. Sa vera mhux dejjem tkun tista' torqod fl-istess ħin. Ekku. Ma ngħidlek li ħafna affarijiet mill-attivitajiet li nagħmlu, jekk inti flaxxa tippostuhom xi ħaġa biex titrejja, u da flaxxa mhux daqqa flaxxa nofs fil-11 f'sinarju kollha ma ħadd xejn. Karl, milli nara jiena ninota li ħafna nies ma jafux illi għandhom kontroll fuq ħafna iktar affarijiet milli jaħsbu huma. Wara telefonata nitkellem Interessanti, kontroll li forsi aħna ma nafux li nistgħu nikkontrollaw iżjed lil nfusna. Telefonata għal Matteas, satejn u nofsu 3 minuti, ħalew. Tistema' xejn mill-bota jidilna. Grazzi. Nirringrazzjak. 63 kilos. Nawguraw l tafaj anta malaj, grazzi tal-komplimenti tijak u nirringrazzjakom illi tapprezzaw illi għedin namlu minn kollox biex nwaslu dawn it-tip ta' sezzjonijiet ta' interess ġenerali mit-telespettaturi numerużi li segwu dan l-istazzjoni u kollox il-programm ta' għana fil-Bini Show. Ok, forsi natu pari. Ekku. Għonek il-sinjura, l-oħrajn, neċessarjament li wejġaw jew kissu saħjom, ma forsi ma jistawx jgħamlu attività mod regolari. L-ewwel net Karl, qed nieħu ħafna gost li l-oġġett qed iħassibha. Ejja ma nużawx il-kelma qed ibeżżaħħa, ma qed iħassibha. Għax issib min jgħidu m'hemmx tagħmel kemm jibbeżżula, issa noqgħod bsieqi u nibqa' niekol kif kont jew inżejt, m'hemmx tagħmel dajna beżżula. Hemm min jara stenja ruħu. Stilla ħażin. Imma insomma. U di l-inkjata matalazzjoni li ħansemmu li semmejtlek qabel telefonata. Ġifieri, il-fatt li hija konxja li jekk mhux ħatamel xi ħaġa ħadd l-qalbis, ngħidlek prosit ħafna sinjura, dak huwa l-ewwel punt fundamentali. Issa, ta' min ukoll li konna perspettiva, f'liema sens. Mela, ħanistaqsu lil nfusna. Possibbli m'hawn xi ħadd fid-dinja illi ma jistax jimxi għal ftit ta' żmien, pereżempju,
jew għad-tul ta' żmien u ma tellax il-pis, ma teżistix proxmu illi ma tqawwix f'salt, żgur li nsibu. Jiena f'moħħi jiġuni mill-ewwel. Karl, anke dawk l-atleti tal-atleti ħassemni, imma dawk l-atleti tal-Paralympics. Ili daw minn ġew wheelchair jilagħbu basketball, bowling, alla jmirek tgħid il-lanċi x'body għandha jew għandu il-persuna dik ġew wheelchair, dik kif tagħmel training. Għax anke minn bil-qiegħda hemm biżibilju eżerċizzji li nistgħu nagħmlu. Jiġifieri illum sempliċement search engine. Naħa nisidher lis-sinjura taqbad sempliċement template u tikteb sitting exercises. Exercises I can do when sitting down. Ruxma ta' stampi, ruxma ta' videos, ruxma ta' idejat. Jiġifieri, rari huma ħafna il-kundizzjonijiet illi ma jħalluk tagħmel xejn lanqas mill-biqeda. Jiġifieri, għall-grazzja tal-exercise, divent li nista' niċċaqlaq, nista' nagħmel ħafna affarijiet. U la speċjalment is-sinjura tista' anke tagħmel faċend id-dar. Da kif isser il-ġisma kapaċi għamlu. Xorta trid naqqas mill-ritmu ta' kelli normalment kienet qed tikol. Idealment iva, jekk jitħoss li qed tagħmel il-pass ċaqli. Kienet tieħu żewġ biċċi tħoss. Tajt ħammur għal waħda. U li trid tara l-aktar kard mhuwiex qisu x'jiġri fikla partikolari, ma x'jiġri f'ġurnata. Jiġifieri jekk kollox ħanieħdu stima l-aħwa direttur kemm mhux għal. Proset, diġà tellalna jew għadu ġej. Stampata eżerċizzji minn bil-qiegħda eżempju. Ħana żarda ngħid xi ħaġa oħra, dak huma bażiċi huma ideali ħafna. Jekk is-sinjura ssibhom faċli, tajjeb, tista' nkellhom sempliċement tixtri minn dawk li jgħidulhom dumbbells, ħanitlob anke d-direttur isibilna jekk jogħġbu ritratti dawk li jgħidulhom dumbbells, dawn huma sempliċement weights huma toqol, illi ħajamillek l-eżerċizzju iktar jibes. Biex inti jekk pereżempju qed nagħmlu dal-exercise li qed jidher fl-istampa. Kemm jgħidulna dak ħafna, ġifieri inti hemmhekk. Żgur, jekk speċjalment ma sax timxi, il-fatt li inti qed tagħmel dal-eżerċizzju pereżempju Karl qed iħaddimlek kemm il-chest, kemm sidrek, qed iħaddimlek spallek, qed iħaddimlek darek minn wara. Ġifieri. Issa pereżempju għalfejn nagħmel lek qed tiġini fuq wara Qed ifakkrek. Parti m'intix li bes iktar mhuwiex ideali. Dak huma dumbbells, grazzi sur direttur. Exclusive l-ħwejjeġ. Kieku qed nagħmelek faċeżin hekk. Dak x'inhu dawk weights? Dak huma dumbbells, dak huma Weights domestiċi. Kull se tixtrihom minn kull imkien. Ili sempliċement. 10 kilos, jom x'aqsam. Kien immaġna kemm mhux 10 pounds Amerikani, ma naħseb 10 kilos. Jew ħafna 10 kilos u ħafna. Skont ta' għandek irġieli li għalihom 10 kilos huma peanuts. Veri skont inti anka il-pis. X'qed nippruvaw ngħidu hawn? Illi jekk inti kwalunkwe eżerċizzju pereżempju, jekk jista' jerġa' ġib naqra d-direttur li jieħu urġenzja bija, grazzi, qed nagħmlu dal-moviment u dan qisu nagħmel kemm nagħmel minnhom mhux qed ngħejja jiena. Mela wasal iż-żmien illi forsi l-pis inżidu naqra iktar, mela minn 2 kilos forsi nuża l-fuq. Ħalli nħoss li l-muscles qed jirsistu, qed jimpikaw, qed jaħdmu. Dak huma ftit eżerċizzji ta' bil-qiegħda pereżempju, ġast idea żgħira. Ħansemmi l-azzjoni Karl għax kont se ninsija. Ħafna nies ma jobsrux kemm jistgħu jkollhom kontroll fuq dak li għandhom. Mela għalfejn jien għandi noqgħod ngħid għax jiena beżżula, għax jiena hekk jew għax jiena hekk. Meta mbagħad qisu dawn in-nies kellimhom, jibdew anke jikkreaw ċertu affarijiet jgħidulek imma pereżempju jiena beżżula xi twassal it-tfal il-privat, għax wara rid nixborhom, għax wara rid naħsel il-platti, għax rid noqgħod niknes l-art. Nifhem, u forsi dal ħanejt, diġà naf mi ħajjejt li ma jgħadik ma nistax nagħmilha, nifhem. Però anke llum il-ġurnata, tanta għajnuna bit-teknoloġija Karl. Ħansemmi ċuċata, dishwasher. Qod ftit inti, jekk tinvesti f'dishwasher, kemm jista' jifrankalek ħin ta' kuljum? Ħanistaqsi. Kemm pereżempju, jekk tiftiehem mal-ġara illi daqqa l-tfal tagħkom ħadithom hi privat jew il-mużew u daqqa ħadthom inti. Kemm frankajt ħin, kemm frankajt petrol, kemm frankajt traffic. Jekk pereżempju inti investejt vacuum cleaner żgħira, insibuhom kważi kollhom kien illum, u di wara flok ma toqgħod tiknesta kuljum tgħid darbtej fil-ġimgħa tlieta ħanaddilila flok ma dak. Mela inti vera ħad investi fiha fil-bidu. U dak l-investiment ħajkun worth it. Kemm ħajfranka li ħin? Kemm ħajfranka li stress? Kemm ħajfranka li ħesib? Illum it-teknoloġija. Equals kemm ħajlu ħin għalija. Waħda biex anke jekk ma nagħmilx exercise, jiena niġi nippritka fuq l-exercise, imma forsi tgħid għad relax nara television, ħadd break, tajt ftit. Illum hi, il-teknoloġija tant hija favorina kemm aħna fortunati Karl li twelidna fil-2018. Muġibu aħna konna qed ngħixu fil-qedem.
illi biex tiekol trid tmur kaċċa, trid tiddendel ma' siġra, trid titlob illi x-xita ma tħalbatlekx kollox. Li għandek, Jiena fil-71, per eżempju, kienu żminijiet differenti, dak iż-żminijiet, it-tmenijiet, u forsi beda dejna niċċaqal l-informazzjoni fil-dizajnijiet, mbagħad vera, u aktar dejna nsiru konxi fuq dan il-qasam. Għaliex jiena darba tielek meta bdejt nagħmel dawn it-tip ta' programmi back to 1996 per eżempju, u kont inġib persuni li kienu bdew jippruvaw bħalek u waslu dan it-tip ta' diskors ta' motivazzjoni kien hemm min jieħodha kontrina fis-sens li qegħdin ngħidu n-nies li huma qawwijin, li huma moxlin, sa ma kienx il-każ, konna nippruvaw waslu messaġġ u x'tib ta' jkun għandek tieħol, li tagħmel ferrani, kulħadd li mhux jiġifieri skanta ta' x'kambjamenti sar. U għalhekk konferma dak li qed tgħid inti li nħossuna fortunati li verament dawk li għadhom din id-dinja. Propju f'dan il-perjodu Celestina għas-sena 2019 naħseb li għandna vantaġġ. Fuq kollox. Jekk xejn aktar għarfien. U iktar riżorsi ta' kull tip. Illum li trid mobile, tablet, internet, tinqeda minn kollox. L-informazzjoni hemm qiegħda. Taf xemni qes bil-kar, l-azzjoni. L-azzjoni u ħan nitkellmu fuq azzjoni wkoll għaliex xi ħadd għandna jekk ma nafu l-linja mixtieq jgħaddi kumment. Ħalew. Hello. Insellimlek. Insellimlek Carlos Tajjati u proċess ta' programmi kollha li tagħmilna. Grazzi. Għedni xena il-proċess il-Matteo, għal-ġera noqgħod nistennih, il-ġurnata, ġvera tammanni, nixtieq ngħidu żewġ affarijiet. L-ewwel waħda jekk il-Roxan Malti irraxxix ma jgħidu. U t-tieni waħda Matteo żilma dak kemm importanti. Jiena ma nniżlu xejn, jekk no takkar imma ma nniżlux. Kif nista' forsi nagħmel biex niżrada l-inġer ilma? Grazzi ta' kollox, Ringrazzjawk grazzi. Mela ħadda mill-aħħar waħda. Hemm anka ditti differenti ta' ilma tiskanta u min jgħid li dak inniżlu għax ħafif, jew dak inniżlu għax tqil. Hemm l-sparkling water. Illi jekk hemm anka qisu tipi differenti tiegħu. Kull qatra ħatejn, hemm ukoll tista' anke tieħu pari mal pharmacist. Affarijiet li tista' żid mal-ilma, illi mhux kollha zokkor, mhux xi soft drink jew xi ħaġa hekk tajjeb, illi ħajjejnek anzi forsi ħajjejnek iktar milli kieku tieħu l-ilma biss għaliex da forsi jkun xi ħaġa li toqgħod fexfexejn biex niftehmu u dik ċertu vitamini, dik ċertu minerali. Illi jekk inti permezz tagħha qed niżżel iktar l-ilma, bla dubju ta' xejn ta' kull prodott għenek. Issa, jekk ukollu zokkor ġifieri dik importanti ħafna. Karl, id-differenza kbira bejn informazzjoni u azzjoni. In-nies jistgħu jaraw dawn il-programmi tiegħi u tiegħek kuljum, kull ġimgħa. Jekk minnhom ma jagħmlu xejn, ma swilhomx 1 cent. Jekk illum qalu isma' grasso għal xi ħaġa ħa nipprova. Illi mit-2 ta' Jannar fuq ma nipprova nibdel ħajti kollha ħa naqqas biss it-zokkor għall-ewwel ġimgħa. Ħa ndaħħal mixja fit-tieni ġimgħa u nagħmelhom gradwali. Dakka hemmhekk għadu azzjoni u nemmen ħafna li ħadem. Jiġifieri, anka fuq l-internet, fuq xi trid titgħallem, tiskopri u tkun taf. Jekk ma tagħmel xejn fuq fejn kont tagħmel. U dak il-messaġġ l-aktar importanti li nixtieq nwassal illum. Azzjoni u mhux ġessarjament iktar informazzjoni. Forsi sinjura staqsiet anki wkoll fuq il-xtib ta' ħobs l-aħjar jiena naf li Matteas mhuwiex nutritionist, però għandu idejat sew dwar x'jista' wieħed jevita, mhux li ma jikolx, li jista' wieħed jevita. Ara, il-ħobs tal-Malti speċjalment għandu reputazzjoni ħażina, nużaw hekk, għax minkejja li ħobs tal-Malti? Illi ħan nispjega għalfejn. Jiena il-gluten u l-wheat, jiġifieri l-ħmira ma tantx taqbel mija, jkun istak l-effett ta' isni. Isu ħosni mimli okkupat bloated il-kelma, hekk, allura nevita għax biex ma ħostix tajjeb, ħamlu ġiegħek. Ara, dinatura minnu ifimni, speċjalment meta tkun qed tagħmilha ta' spiss. Il-gluten jekk nitkellmu fuq ħaġin, ħobs. Għax hu meta inti li kelma jkun xaqbel miegħek jajjik. Jajjik is-kelma, jkissrek. Jiena nfa' mużika cappuccino, pereżempju, anke jekk ikun xott hekk.
il-lactose li fih għandu xi taħlita, ma nafx eżatt ġewġa. Iweġġak u taħdid li bloated għajma u ġieħ, gas, miskin minn ikum miegħi. Ġifieri, mhix sitwazzjoni komda, allura dak tafitom. Però anke għal min il-ħobs ma jagħmilux minn dawn l-affarijiet. U fih konċentrazzjoni daqsxejn qawwija ta' kemm fih kaloriji. Mela l-mod tal-kelma ngħidu aħna Karl, slice hops jisu ekwivalenti bejn wieħed u ieħor tal-ġuħu banana. Issa banana għandha ħażin banana tħaxxen. Però l-banana tagħtek ċertu vitamini, minerali u ġid dik il-biċċa ħobs ma tgħidilekx. Mattias, nirringrazzjak Grazzi ħafna li. il-konferenza. Naħseb li provajna nagħmlu daqsxejn pariri u motivazzjoni lit telespettaturi tagħna. Ħajjerġejkom magħna kalajlik matul ix-xahar ta' Diċembru għaliex nixtiequ li propju aħna anki għaw waslu messaġġi illi ħafna drabi sfortunatament noqogħdu nagħmlu ħafna reżoluzzjonijiet għal xejn għax ikunu reżoluzzjonijiet li jkunu diffiċli biex ħajjitna tkompli hekk. U darba għalilna l-aħħar li kien magħna Mattias għal nisma' jekk dak li inti ħatwijak li lek innifsek tajt isma' dan jilles nagħmlu għal kull ħajti kollha jgħidlek l-għoda żgur li le. Mela tagħmilx għas-sinjal li m'intix saffetta dak illi inti qed tipproponi lilek innifsek. Xtaqt nuri dan ir-ritratt għaliex nixtieq nuri simpatija kbira ma' xkejken ġej bella illi fit-tal-jemilu sfortunatament kellu jiddaħħal anka l-isptar urġenza minħabba problemi fin-nifs. Dan il-xkejken ġejk li għandu marda rari li b'kollox fid-dinja u 75 persuna biss li jibatu minn din il-kondizzjoni, hija kondizzjoni li sfortunatament jagħmel x'jagħmel jibqa' jiżdied fil-weight tiegħu, fil-peace tiegħu. Però tiskanta kemm huwa persuna li jipprova jagħmel ħafna motivazzjoni lilu nnifsu. M'għandix informazzjoni kif għadda mill-aħħar darba li ħareġ rapport ġej, għaliex naf li Malta għawdex kienet wara dan li ġkejken ġej bella wara il-naf li kemm hawn nies iħobbuh u nuru solidarjetà ma' ġej u nsellimlu jekk segwina jew familjari tiegħu. Li rid ngħidu li anke hu stess li jaf li għandu dawn id-diffikultajiet fil-ħajja tiegħu wkoll xorta waħda jipprova li jkun enerġetiku. Ma jiex jiena għandi kondizjoni mela ħalli neħxie. Laqqas Grazzi wkoll il-ġenituri tiegħu u familjari tiegħu. Il-tratt perfett jiġri lejn il-baħar, il-laħar. Salbunu minn hawnhekk. Da eżempju ċar kristal, da u jaf jina ċert li qed jieħu l-kura, ġifieri fuq pajjiet għat-tobba u professjonisti għalulu xorta għamel exercise. Naħseb para inti li forsi qed tarana. Illi għall-grazzja talla m'għandekx id-diffikultajiet li forsi għaddej ġejk u naf ċert li għandek diffikultajiet oħrajn. Għax dan min m'għandux sarib għandu bradu. Ġifieri jiena ħanejt hekk. X'inhi l-iskuża tiegħek biex ma tiċċaqlax? Forsi ġejk jagħmilha biex anke mentalment u fiżikament iħossu aħjar. Forsi inti tagħmilha kemm għalhekk u kemm biex tonqos mill-pis għax inti m'għandekx dawk il-kondizzjonijiet. X'inhi l-iskuża tiegħek biex ma ssibx nofsija 3 darbiet fil-ġimgħa. U jekk imqar ma tistax tingħaqad ma' grupp, imqar tmur mixja, imqar tagħmel xi naqra jogging. Ħajjejnek ħafna hawn u ħajjejn ħafna lil ta' madwarek. Din ma nistax nenfasizza biżejjed. Ta' madwarek kemm igawdu, jafu jew ma jafux, grazzi għalik. Dik ċertu sens ta' entużjażmu li inti jkollok bl-enerġija, bil-produttività. Hemm xejn xi jindilef. Terbaħ biss tista' Nirringrazzjak ħabib, grazzi lilkom tal-kumplament tal-jum it-tajjeb, grazzi lilkom li qegħdin magħna ftit mumenti ta' reklami. Dalwaqt jingħaqad magħna l-konsulent fuq ix-xahar il-Korea, it-trikologista Sur Anam Gant, li ovvjament huwa wieħed mill-preżentaturi u producer fuq dan l-istazzjon bħal bieraħ ikun magħkom bil-programm esperjenza, kellu programm ieħor interessanti ta' informazzjoni ta' edukazzjoni Mattias ukoll biex ta' darba biex nistieden biex insomma